Il-Prim Ministru Joseph Muscat fi żjara sorpriża fil-Libja fejn kellu laqgħa mal-Prim Ministru Ali Zeidan. L-unika kwistjoni politika li ġiet diskussa kienet l-immigrazzjoni. Wara t-traġedja tal-Ġimgħa filgħaxija fejn l-immigranti telqu mixtut tal-Libja, il-Prim Ministru Muscat u Ali Zeidan saħqu fuq l-importanza ta' iktar ħidma u koperazzjoni bejn l-Ewropa u l-Libja sabiex jitfassal pjan strateġiku ta' kif se tiġi indirizzata din il-kriżi umanitarja bil-għan li jkun hawn iktar paċi fir-reġjun tal-Mediterran. Il-Prim Ministru Libjan Ali Zeidan qal li l-awtoritajiet Libjani qegħdin jinvestigaw dak li seħħ il-ġimgħa li ħalla iktar minn 30 persuna mejta. 147 immigranti li ġejjin mis-Sirja ġew salvati mill-Forzi Armati ta' Malta u ddaħħlu f'pajjiżna. Ali Zeidan qal li xejn ma jindika li l-qawwa navali Libjana sparat fuq il-lanċa li kienet qed iġorr l-immigranti Sirjani kif qed ikun allegat fil-midja internazzjonali. Żied jgħid li l-awtoritajiet Libjani se jagħmlu dak kollu fil-kontroll tagħhom sabiex il-kosta ta' Wara tkun imħarsa sabiex jiġu ikkontrollati il-vjaġġi li jibdew minnha u biex jitwaffqu dawk li qegħdin jittraffikaw in-nies fil-vjaġġi illegali. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li qed isib komfort fid-dikjarazzjoni ta' Zeidan għal fatt li l-awtoritajiet Libjani qegħdin jinvestigaw il-vjaġġ ta' l-immigranti Sirjani li spiċċa fit-traġedja. Intant il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li huwa żar Tripli mhux biex jitkellem dwar negozju iżda żjara kienet maħsuba sabiex twassal messaġġ ċar li Malta hija solidarji ma' Ali Zeidan fl-isfond tal-ħtief tiegħu il-ħamis li għadda. Joseph Muscat qal li Malta temmen li t-triq il-qudiem għal-Libja demokratika ma tinstabx fl-armi u l-użu tas-saħħa iżda fit-tħaris tal-ordni. Saħaq li l-għażliet għandhom dejjem jittieħdu mill-popli u li r-rule of law għandha tkun dejjem irrispettata. Qal li dan kollu jorbot ma' kwistjoni tas-sigurtà fil-Mediterran li inkludu wkoll l-immigrazzjoni illegali. Min-naħa tiegħu Ali Zeidan qal li din iż-żjara hija turija ta' solidarjetà minn Malta u saħaq il-Libja ir-relazzjoni bejn iż-żewġ popli qed titlaq f'livell ogħla.